min isib dan il-messaġġ isibu meta jsibu Alla irid jarfak mis-sitwazzjoni tiegħek, Alla irid jedifikak, Alla irid ifejqek, irid jidħol fis-sitwazzjoni tiegħek u jqajmek fuq saqajk biex timxi il-qudiem. Min iħobb l-Ispiritu Santu? Min iħobb l-Ispiritu Santu illum il-missier ħajkelmu fil-qalb tiegħu. Nitolbok Spiritu Santu biex ixxandar il-kelma inti Spiritu tal-verità mexxina fil-verità kollha mulej. Ħalli kif insibu l-verità kollha ninħelsu u nimxu fil-qawwa tiegħek. Grazzi mulej idlikni u strieħ fuqi Spiritu Santu ħalli ma ngħidx kliem li ġej mill-ġisem imma ngħid kliem li ġej mill-Ispiritu Santu. Grazzi mulej tkun tiegħek ir-rieda dejjem mulej mhix ir-rieda tiegħi imma r-rieda tiegħek issieħ f'isem Ġesu. Grazzi mulej. Nirringrazzja l-Passer Gordon u l-Passer Mariella li ħallewni nxandar il-kelma talla. Huwa onur li nxandar il-kelma ta' Sidna Ġesu Kristu huwa miraklu li qed naraw illum il-ġurnata u nistgħu nifhmu l-kelma talla. Ma nistgħux nifhmuha bil-ġisem imma nistgħu nifhmuha biss bil-Ispiritu Santu. Sibu Ġwanni 14 vers 12. Dan il-vers dom tinħares li ħafna f'ħajti għaliex Emanuel Alla fostna għalilna tassew ġifieri żgur meta jgħid dartej kelma Ġesu żgur għax jien ma nikdiebx. Ngħidilkom min jemmen fija u wkoll qatt jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien u akbar minnhom qatt jagħmel għax jiena sejjer għand il-missier. Sibu 2 Korintin 3. Nixtieq nagħmel daw il-punti. L-opri li semma Ġesu mhumiex biss sinjali ġubiet u mirakli, iżda huma wkoll frott ta' mħabba, għena, slim, paċi, fidi, tjieba, rażan. Daw il-punti l-ewwel qabel naqraw minn 2 Korintin 3. Importanti li ndaħluhom fil-pedamenti ta' qalbna. Mingħajr l-Ispiritu Santu m'hemmx ħajja Kristjana. Il-Kristjaneżmu isir xott, monotonu u reliġjuż mingħajr l-Ispiritu Santu. Mingħajru dak li qed nagħmlu isir ta' dwejjaq u jgħajjik. Mingħajru 100% ma tistax tixxierek u tidħol fil-preżenza ta' Alla. Neħħi l-Ispiritu Santu mill-Knisja u waħda minn dawn it-tnejn tiġri. Nitbidlu fi klab soċjali tal-ħamiem jew tal-boċċi, jew insiru istituzzjoni reliġjuża u nsir tourist guide u noħodkom sal-katedral biex taraw id-deb biss. Ma jistax ikollna revelazzjoni mingħajru fil-fatt l-Iskrittura ssir letali, tikkaġuna l-mewt. Kif hemm miktub f'Korintin 3 vers 6, littra toqtol, imma l-Ispirtu jagħti l-ħajja. Jiena indimt għaliex fil-bidu tal-Kristjaneżmu tiegħi tlaqt noqtol għaliex ried nirbaħ l-argument. Iżda Ġesu ġie biex jagħti l-ħajja, ikollu kompassjoni fuq il-mitluf. Meta tgħix littra tal-Ispirtu li jagħti l-ħajja, inti tgħix bil-qalb tal-missier. Meta inti ma tkunx mimli l-Ispiritu Santu, inti ħad tipprova tirbaħ l-argument, twaġġa n-nies, twaqqagħhom u tbedhom minn Alla. Meta Alla kellu kompassjoni minni l-ewwel wieħed u kellu ħafna paċenzja bija biex illum qed nara darba kont mitluf u llum salvat, darba kont tami, illum qed nara permezz tal-Ispiritu Santu. Huwa faċli li l-Iskrittura nużawha bil-liġi li toqtol. Littra li toqtol. Mingħajr l-Ispirtu li jonfoħu li jagħti l-ħajja, l-Iskrittura ħatwaġġa n-nies. Iżda jekk nużawha bl-Ispirtu li jagħti l-ħajja bl-awtur li kitibha,
żgur ħansibu s-soluzzjoni dejjem. Bla Spiritu Santu ma jkunx hawn viżjoni, niġu bla viżjoni, bla ferħ u bla paċi. Mingħajru ma jistax ikun hemm ħelsien. Infatti 2 Korintin 3 vers 17. Għax il-mulej huwa l-Ispirtu u fejn hemm l-Ispirtu tal-mulej hemm il-ħelsien. L-Ispirtu Santu huwa omnipreżenti qiegħed kullimkien. David Salm 139 qallu fejn nista' mmur Alla kbir mill-preżenza tiegħek meta nkun fuq il-muntanja fl-Olinet fis-suċċess tal-ħajja inti tkun hemm. U meta nkun għaddej mill-wiet il-mudlam mill-infern mit-batija mir-riġezzjoni tan-nies inti tkun hemm ukoll. L-Ispiritu Santu huwa omnipotenti imma mhix verament hemm il-ħelsien kullimkien. Mur il-bar m'hemmx il-ħelsien, mur l-isptar m'hemmx il-ħelsien, mur il-ħabs m'hemmx il-ħelsien u hawn ħafna knejjes illum m'għandhomx ħelsien għax mhux qed jimxu fl-Ispiritu Santu. L-Iskrittura tgħidlek b'mod aktar ċar mhix kull fejn hemm il-mulej hemm il-ħelsien, imma fejn l-Ispirtu huwa il-mulej hemm il-ħelsien. Mhux kull fejn hemm l-Ispirtu hemm il-ħelsien, kull fejn l-Ispirtu huwa l-mulej hemm il-ħelsien. L-Ispirtu Santu irid ikun il-mulej ta' qalbek. Il-kelma mulej hija kurjos, awtorità suprema fejn l-Ispirtu Santu m'għandux permess mill-bniedem, anke mill-bniedem li jgħid li huwa Kristjan, m'għandux verament ħelsien. Anka fl-isptar, anka fil-ħabs, anka fil-knejjes maġġuri tad-dinja kollha l-Ispirtu Santu mhuwiex il-kurjos għalhekk il-Knisja qed bati, għalhekk il-poplu ta' Alla qed ibati u l-mulej illum irid jitkellem fejn ma jkunx hemm huwa fl-ambjent u fil-bniedem m'hemmx paċi, m'hemmx għaqda, m'hemmx saħħa, m'hemmx ferħ. Iżda fejn huwa l-ogħla awtorità suprema fil-qalb Kirjos, hemmhekk ikun hemm il-ħelsien, il-paċi, il-ferħ, il-ġustizzja biħbiss. Kif nistgħu narfu u nitmexxew minn dan kollu aħna llum? Kif nistgħu nipprattikawha u nagħmluha eżempju fil-ħajja tagħna u mhux nippritkaw biss u ma ngħixux? Alla ma jridx inkunu nafu fejn huma l-versi, Alla jridna ngħixu l-versi. Kien hawn bniedem 2000 sena ilu ikkonċeput bl-Ispirtu Santu. Huwa l-awtur tal-fidi, huwa l-ogħla awtorità, iżda mingħajr l-Ispirtu Santu, grazzi bro, mingħajr l-Ispirtu Santu xejn m'għamel. Jekk Alla fil-ġisem Emanuel m'għamel xejn mingħajr l-Ispirtu Santu, kemm iktar jiena ġeżriet nista' nagħmel mingħajr l-Ispirtu Santu, kemm intom tistgħu tagħmlu mingħajr l-Ispirtu Santu. Ġesu li huwa l-eżempju tal-fidi tagħna mar tammet Mattew 3:16 tala mar jitlob u l-Ispirtu mhux wara l-ilma niżel fuqu, wara li talab niżel fuqu bħal ħamiema u straħ fuqu għajxej bniedem imur ġapul għax mhux ħajitnaddaf. Aħna nitnatfu bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta nindmu u ngħidulu mhux aktar jien li ngħix imma inti tgħix fija. Hemmhekk bniedem jitwieled minn ġdid u l-Ispirtu Santu jiġi fih. Hija tajba li nagħmluha il-magħmudija tal-ilma u Alla jrida, imma tagħmilha meta tkun taf li inti verament għajt ħajtek il-mulej Ġesu. U hemmhekk is-smewwiet jinfetħu, is-smewwiet jarfu li inti iben
ta' Alla u Alla jsib laxqa fik. Inti bint Alla u Alla jsib laxqa tiegħu fik. Ismewwiet jarfuk u mhux Alla biss jarfek imma id-demonji jarfuk ukoll u tidħol f'taqbida spiritwali. Minn hemm Ġesu immexxi gwidat mill-Ispiritu Santu u mimli mar fid-deżert. Id-deżert mhuwiex mart. Id-deżert mhuwiex xi ħaġa li neqtlu biha karnalment. Id-deżert kif naraw id-batijiet ta' Ġesu huma li inti kif tagħti ħajtek lil mulej jibdew jiġu l-persekuzzjonijiet, in-nies ma jistgħux jifhmuk, jaqtawk miġnun u inti tibda tiddubita jiena liben ta' Alla qed ħallini ngħaddi minn hekk. Iva, inti liben ta' Alla u aħna issieħibna ma' Kristu fid-batijiet tiegħu u d-batijiet huma lin-nies tad-dinja ma jistgħux jifhmuna. Aħna peress li għandna l-Ispirtu li jagħti l-ħajja ma nistgħux niġġieldu fil-ġisem. Aħna rridu nifhmuhom mill-Ispirtu għalhekk il-mulej għadna fuq in-naħa tal-lemin tiegħu. Il-pjan tax-xitan huwa li jwaqqak karnali u ma tibqax fir-realm spiritwali. Meta tidħol fir-realm tax-xitan, ix-xitan ħajirbaħlek 100% u l-persekuzzjonijiet li jiġi jekk inti liben ta' Alla, jekk l-identità jaf tagħti ħajtek il-mulej, jaf ikeċċuk mix-xogħol jgħidulek ġej brainwashed, jista' jkun it-tieni waħda li tantaħ Allu adurani darba u ntik dak kollu li trid għax hawnhekk kollu tiegħi. Jista' jkun ħriġt mill-atletika u jibda jittantak bl-atletika ma jafija xejn ħażin. Imma jekk xi ħaġa ma tikkontrollahiex hija tibda tikkontrollak. Jista' jibda jittantak bil-popolarità meta kont kanta arġalura għandi ħafna aktar għalik. Jista' jittantak fil-kant meta kont tikseb is-suċċessi. Ejja law ħanamlek famuż iktar u ma tkunx tista' taqdi lil Alla. It-tielet tentazzjoni ejja hemm miktub li jilqgħuk l-anġli. Hemm miktub li jilqgħuk l-anġli. U jekk jilqgħuh qabel iż-żmien isir magħruf qabel iż-żmien. Istenna żmien tiegħek li Alla jtallak u l-ebda bniedem ma jniżlek. Jekk titlaq qabel għax ix-xitan jimbuttak, ġejja waqa' kbira. Ix-xitan rid itallaw qabel għallu l-anġli ħajilqgħuk u kulħadd isir jaf li inti liben ta' Alla. Imma Ġesu qallu hemm miktub xitan itlaq minn qudiemi qim lill-Alla tiegħek biss u wobdi lilu biss. Ġesu ġie mid-deżert u llum tista' tiġi mid-deżert inti wkoll. Bħalma ġejt jien kollha għaddejt minnhom dawn l-affarijiet. Tista' tiġi mid-deżert u mid-deżert Ġesu ħareġ bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Ġesu ħareġ bil-qawwa tal-Ispirtu Santu għax ma ċediex għal persekuzzjonijiet, ma ċediex għat tentazzjonijiet. Ġesu ma daħalx fil-ġisem, baqa fir-realm spiritwali. Ħareġ bil-qawwa, daħal fis-sinagoga, wasal iż-żmien li ixandar l-Evanġelju tal-Alla. L-Ispirtu ġi fuq u biddilka u llum hekk irid jiġi fuqkom biddilka, hekk irid jiġi fuqi biddilka u beda jxandar il-bxara tajba lil fqajrin dawk li huma foqra li jridu jirċivu s-salvazzjoni. Beda jiftaħ għajnejn l-omja, beda jxandar is-sena lil-ħabsin, il-ftuħ tal-ħabs. Beda jfejja il-morda jkeċċi xjaten u jxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. U l-mulej hekk irid jagħmel bejna kollha għalhekk ġie bħala bniedem biex aħna ngħixu il-ħajja tiegħu minn dak li għadda u ngħaddu minnu aħna. Għalhekk tassew ngħidilkom li qed tagħmlu l-opri tiegħi tibdew tixelu kullimkien ħafna Kristijiet, kullimkien ħafna Ġesujiet, kullimkien ma tibqgħux tintilfu fiċ-ċuċati bejnietkom u tiġġieldu imma tmorru tfittxu u ssalvaw il-mitluf fi San Ġesu Kristu.
keċċa xjaten, keċċa xjaten bl-ispirtu tal-mulej. Ġesu kellu bżonn l-Ispirtu Santu. Kemm aktar aħna għandna bżonn l-Ispirtu Santu kull jum. Galatin 5 minn vers 16. Ġesu kien dipendenti mill-Ispirtu Santu biex jagħmel il-frott tal-Ispirtu Santu wkoll, mhux id-doni biss. Ġesu li huwa Alla kienet l-ubbidjenza tiegħu li jmur flokna fuq is-salib. Ubbidjenza reali minn jeddu. Huwa iddeċieda biex jagħmel triq għalina u Alla għadu qed jagħmel ma' kulħadd hekk mal-mitluf ukoll. Għalhekk irridu nxandru l-Iskrittura permezz tal-Ispirtu li jagħti l-ħajja u mhux li joqtol. In-nies tad-dinja ma jistgħux jifhmuk. In-nies tad-dinja jekk huma midinbin il-frott awtomatikament ħajkun dnub. Imma jekk aħna fl-Ispirtu Santu, il-liġi tagħna hija imħabba. Għaqda, paċi, ferħ. Galatin 5 vers 16. Il-frott tal-Ispirtu u x-xogħol tal-ġisem. Jiena ngħidilkom imxu fl-Ispirtu u taqux għal passjonijiet tal-ġisem. Il-passjonijiet tal-ġisem huma kontra l-Ispirtu u l-Ispirtu kontra il-ġisem. Dawn it-tnejn huma kontra xulxin biex ma jħallukomx tagħmlu dak li tixtiequ. Iddeċidejt li salbu il-ġisem irid jissallab kuljum kif ħanaraw affarijiet prattiċi u nistgħu napplikawhom illum. Millum, illum hija l-ġurnata, hekk qalħuna kjert. Għax hekk hemm miktub, illum hija l-ġurnata mhux għas-salvazzjoni biss. Illum hija l-ġurnata li nkunu dixxiplinati. Illum hija l-ġurnata li nimxu fil-paċi ma' xulxin. Illum hija l-ġurnata li nimxu fl-għaqda ma' xulxin. Illum hija l-ġurnata li nxamru l-kmiem u nibdew nersqu lejn Alla. Vers 18. Jekk lilkom imexxikom l-Ispirtu m'intomx taħt il-liġi għax nafu xi jrid Alla minna nagħmlu l-frott. Jekk ħanħobbu l-kulħadd, żgur mhux ħammur nisraq, żgur mhux ħanikdeb, żgur mhux ħanieħu l-mara ta' ħadd ieħor, żgur ħanimmira tajjeb u mhux ħażin. L-emejjel tal-ġisem huma magħrufa żina, faħx, nuqqas ta' rażan, idolatrija, seħer, tqasqis, mibeda, ġlied, ejra, qed inkellem lil nies li huma ta' Ġesu, mhux tad-dinja, tad-dinja normali jgħixu fihom. Qed inkellem nies li sejħu sem Ġesu. Din hija twissija mingħand il-mulej. Il-ġisem huma magħrufa l-emejjel tiegħu żina, faħx, nuqqas ta' rażan, idolatrija, seħer, tqasqis, mibeda, ġlied, ejra, korla, ambizzjoni, firda, partiti, invidja, sokkor, baħrit u ħwejjeġ bħal dawn. Inwissikom jgħid l-Ispirtu Santu bħalma mhux sejtkom qabel. Min jagħmel dawn il-ħwejjeġ ma jridx is-saltna ta' Alla. Il-frott tal-Ispirtu huma l-imħabba, l-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tjieba, il-fidi, il-ħlewwa. L-Ispirtu Santu huwa ħelu, huwa ħelu. Titfixklux il-vuċi tal-Ispirtu Santu għaliex tlifna xin il-vuċi u naħsbuha kundanna mingħand ix-xitan meta tkun ġejja konvinzjoni ħelwa mill-Ispirtu Santu. Because we are not living in the right hand of God. We have lost intimacy in the close room with the Father and we have lost the voice of the Holy Spirit. Ħlewwa il-mulej iċċanfar lil min iħobb. Il-mulej iċċanfar il-min iħobb minn għandu widna jisma' x'inhu jgħid l-Ispirtu Santu lil knejjes illum. Kontra dawn hemm ir-rażan, kontra dawn ma hemmx liġi. Dawk li huma ta' Kristu Ġesu salbu il-ġisem bil-ġibdiet u l-passjonijiet tiegħu. Jekk ngħixu bl-Ispirtu
ħalli nimxu bl-Ispirtu mela. Ejja nimxu bl-Ispirtu, bl-aqda, bil-ferħ, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u nxandru l-Vanġelu u nfittxu l-mitlub f'isem Ġesu Kristu. Aħna sallabna il-ġibdiet u l-passjoniet tiegħu ħalli ngħixu bl-Ispirtu, ħalli nimxu bl-Ispirtu, ma nkunux minn dawk li jfittxu il-ftaħir jitilgħu fuq u ma jwettqux dak li jipritkaw tal-biża' quddiem Alla il-ħaj li jaf xi tlajtaw fuq li jaf l-intenzjonijiet tal-qalb, jaf xi jrid moħħi, jaf jekk irridx nidher qudiemkom jew jaf jekk hix vera rrid nedifikakom. Tal-biża' quddiem Alla, tal-biża' reverenza qaddisa. Ma nkunux minn dawk li jfittxu l-ftaħir fieraħ ma nġarbux l-xuxin, ma nejrux għal xuxin. Efesin 4, vers 17. L-iskrittura li hija Kristu qed tkellem lilna illum biex nersqu iktar leħ. Ħanaraw illum fl-iskrittura kif l-Ispirtu Santu jitnikket u jitnikket mhux għax huwa l-Ispirtu tal-omnipreżenza, jitnikket għax l-Ispirtu suppost huwa il-kurjos ta' qalbna u qed jitnikket b'affarijiet li qed isiru tal-ġisem meta suppost qed ngħixu fl-Ispirtu Santu. Efesin 4 vers 17. Jiena dan ngħidilkom u nwissikom narġa' qed ikellem nies li jafu lil mulej, mhux nies li ma jafux lil mulej, jew nies li għadhom jitwildu il-biraħ lura għadhom fuq il-ħalib, nies li ilhom jimxu mal-mulej u jafu xi tgħid l-Iskrittura u qed jużaw l-Iskrittura biex iwaġġaw lin-nies imma l-Ispirtu tal-ħajja jrid jagħti l-ħajja fil-ġisem ta' Kristu u ma jridx joqtol, irid jedifika, irid iġib l-għaqda ħalli nkunu fjamma waħda ġisem wieħed u qalb ta' Alla fil-ġisem tiegħu għax il-qalb m'għedix fir-ras fis-sema, il-qalb qiegħda fuq l-art. Jiena dan ngħidilkom u nwissikom quddiem il-mulej li ma tġibux iżjed ruħkom skont ma jġibu ruħhom il-pagani bil-bluwa ta' magħhom, il-fema tagħhom hija mdalma maqtuwa mill-ħajja ta' Alla minħabba l-injoranza li għandhom u l-ebbusija ta' qalbhom. U ma tilfu kull sentiment u ntelqu għal ħajja bla rażan, għal kull xorta ta' żina bla xaba. Imma intom illum mhux hekk tallimtu lil Kristu, tallimtu lill-Ispirtu Santu, tallimtu lil Alla l-Missier. Jekk intom qed tisimgħuh, jekk intom qed titalmuh skont il-verità li hija f'Ġesu. Jiġifieri li għandkom twarbu il-ħajja tagħkom ta' qabel u tinżaw il-bniedem il-qadim. Inżajnieh il-bniedem il-qadim knisja ta' Alla il-ħaj. Imħassar bix-xewqat tal-pjaċiri qarrieqa. Vers 23 u vers 24 għaw soluzzjoni kbira. U li għandkom tiġġeddu b'tibdila spiritwali tal-fema tagħkom u tilbsu il-bniedem il-ġdid maħluq skont Alla fil-ġustizzja u l-qdusija tas-sew. X'qed jgħid hawn l-Ispirtu Santu? Ħallu lill-Ispirtu Santu jitrasforma l-aġir u l-ħsibijiet li taħsbu sabiex l-ispirazzjoni u l-motivazzjoni tagħna tal-ħsieb u l-azzjonijiet kollha jkunu għall-glorja ta' Alla u mhux aktar għall-glorja tagħna nfusna. Qed ngħixu bħal nies tad-dinja kultant. Flok naffettwaw id-dinja, is-soċjetà qed taffettwa lill-ġisem ta' Kristu tal-mistħija. Imma llum huwa bidu ġdid f'isem Ġesu Kristu. Ir-regola għal ħajja ġdida. Warbu minnkom il-gideb u għejdu l-verità lil xulxin.
għax aħna membri ta' xulxin. Tinkurlaw imma tidimbux. Ma nidimbux. Ħajkun hemm naqrabja, ma nidimbux. Ma nħallux ix-xemx tejb fuq il-korla tagħna. Ma natux wisa lix-xitan li rriqwana min-naħa tal-lemin talla biex neħlu fil-karnalità. Iqis li l-ħallil ma jisraqx aktar, imma jaħdem bl-onestà bidejh biex ikun jista' jgħin lil kull minnu fil-bżonn. Ebda kelma mhux xierqa m'għandha toħroġ minn fomna. Imma tinsiex kull kelma fierħa, Ġesu qala din, Alla fil-ġisem, Alla magħna. Irridu nagħtu rendi konta kull kelma fierħa, mhux lin-nies tad-dinja qal lid-dixxipli tiegħu. Ebda kelma mhux xierqa m'għandha toħroġ minn fomkom, imma kliem sewwa li jedifika skont il-ħtieġa, kliem li jagħmel il-ġid lil min jisimgħu. Isimgħuha din tal-biża'. Hekk qed jiġri 2025, imma f'isem Ġesu Kristu mhux ħajibqa' jiġri. U tniktux lill-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu qed jitnikket b'daw l-affarijiet li qed jiġru fil-ġisem ta' Kristu. Ma jimpurtanix x'inhuma, Alla jaf x'inhuma, iridna nduru nindmu mhux ħafna tlablib u b'xej u xej ħajja, mhux tlablib li jagħti l-mewt, imma indiema ġenwina. Indiema ġenwina u frott fl-azzjonijiet tagħna, frott fil-karattru tagħna, frott fl-attitudni tagħna, imħabba. Iftakru kemm ħabna Kristu. Tniktux l-Ispirtu Santu Talla li fih intom is-siġillati għal-jum, il-fidwa, iż-żejt. Imrar, tqasqis, saħna, korla, tajjir, ajjat, dan kollu warbuh minkom u kull ħażen ieħor kunu twajba ma' xulxin. Hennu għal xulxin, aħfru lil xulxin. Bħalma Alla ħafer lilna fi Kristu. Għaw xi ħadd maħfur hawn illum. Minnu maħfur jolli jdeh, l-anġli qed jaħarsu, id-demonji tħarsu. Intom maħfura bid-dem ta' Kristu. U hekk jekk narfu kuljum kemm ħafrinna dnubi Alla, laqqas iktar ikun hawn kompetizzjoni fil-ġisem ta' Kristu. Ikluha din. Grazzi mulej. Sibu Luqa 6 ħanaraw affarijiet prattiċi x'għamel Ġesu. Luqa 6 vers 12. Kif nistgħu nkunu bħal Ġesu? Kif nistgħu nkunu bħal Ġesu? 1. Ħin mal-Ispirtu Santu li huwa Alla. 2. Ħin fil-kelma tiegħu. 3. Il-biża' reverenza lejn Alla. Xiġifieri, Iżajja 33 vers 6 tgħidlek li l-biża' tal-Alla reverenza hija teżor għal Ġesu. Meta Ġesu ġie fuq l-art, il-biża' tal-Alla kienet it-teżor tiegħu. Ġesu taxxaq fl-ispirtu tal-biża' tal-mulej. Tgħidlek Iżajja 11:2. Xiġifieri, dak kollu li tagħmel, għamel daqs li qed jarak Kristu. Għax veru qed jarak. Ġesu jitkellem kieku kif qed nitkellem jien illum hawnhekk. Dil-ħaġa li ħammur nagħmel kif noħroġ minn hemm barra jagħmilha kieku Ġesu. Ġesu kif jaġixxi ma' Nancy kieku jekk tixi tgħidlu xi ħaġa, kif jaġixxi ma' Donna, kif jaġixxi ma' Rebecca, kif jaġixxi ma' Basilio, kif jirrispondi jekk jgħidlu xi ħaġa. Eħx b'tiġdid spiritwali. Kif jimxi f'din il-biċċa Ġesu? Kieku Ġesu jgħidha din il-kelma fuq ix-xogħol. Jgħidha din li jiggossipja fuq il-boss tiegħu. Kieku Ġesu jarah dan il-programm fejn qed jitkellmu ħażin u l-Ispirtu Santu jitnikket. Kieku Ġesu jarah programm fuq il-mewt, fuq l-omosessualità, jitqalbu fuq xulxin, blue films. Kieku Ġesu jagħmilhom daw. Kieku Ġesu jitmaw il-programm ta' soap opera, jidaw balla. Le! Jitnikket jgħat l-Ispirtu Santu u l-lum qed jgħidilkom għax iħobbkom. Min iħobb jitkellem. Min iħobb jitkellem għax iħobb. Għax hemm direzzjoni li ma twassalx għal-ħajja ta' dejjem. Imma aħna maħniex minn dawk. Luqa 6 vers 12.
Ġesu mela darba fost l-oħrajn ħareġ lejloljiet biex jitlob u għadda il-lejl fit-talb malla. Meta sebaħ sejjaħ leħ id-disċipli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostli. Xmun li semmih Pietru, ħuħ Indri, Ġagbu, Ġwanni, Filippu, Bartilmew, Mattew, Tomas, Ġagbu tal-Few, Xmun li mħeġġeġ, Ġuda ta' Ġagbu u Ġuda l-Iskarjota. L-imbagħad tradiħ. Luqa 9, vers 18. Ħanajdilkom għax qed naqra daw it-tnej. Hemm ħafna passaġġi iktar hekk. Riżultat kbir kellhom dawn. Vers 18, Luqa 9. Darba waqt li kien qiegħed jitlob waħdu kien hemm miegħu wara, apostrofu wara, kien hemm wara miegħu id-disċipli tiegħu u staqsihom min jgħidu n-nies li jien. Huma weġbuh u qalulu Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imoddi. Qalilhom imma intom min tajdu li jien? Qabeż Pietru u qallu inti il-Messija ta' Alla. Qed naraw f'daw it-tnej u hemm ħafna aktar passaġġi li Ġesu ma għamel l-ebda deċiżjoni mingħajr ma qabel kellem lill-Ispiritu Santu u lill-Missier. X'inhu r-riżultat tal-ħin mal-Ispiritu Santu? Deċiżjonijiet għaqlin fil-ħin it-tajjeb. Inti llum 2025 ġisem ta' Kristu qed tieħdu deċiżjonijiet għaqlin fil-ħin it-tajjeb, forsi il-mulej qed jgħidlek oħroġ minn dak l-ambjent għax dak l-ambjent qed iwaqqak fil-vizzju ta' droga, fil-vizzju ta' xorb, fil-vizzju tal-omosessualità, fil-vizzju tal-pornografija u l-mulej iridek tinqata fil-ħin waħdek mal-Ispirtu Santu biex jedifikak, biex jisaħħek dak u d-deżert u kif tissaħħaħ toħroġ bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. M'għandna l-ebda skuża Ġesu wittinna triq, għamel triq sal-aktar post qaddis fit-tron tas-sema li daħal forraner qabilna bid-dem tiegħu biex illum jaħsilna bid-dem u jġibna bojot u nibdew ġodda. U minn diġà żelaq għalkemm kien beda illum Alla tantu tajjeb li jneħħi dnubiet mill-vant sal-punent u ma jiftakarx qatra dnub oħra min jagħmel deċiżjoni li jimxi miegħu. Deċiżjoni taqlin. Jista' jkun fil-business tiegħek ħajtik l-aħjar deċiżjoni jekk tinżel miegħu fil-business, jekk tinżel titlob miegħu. Jista' jkun illum qed tħossok li titlaq minn x'imkien u qed tieħodha mill-karnalità tiegħek meta għadek ma inżilx l-isfel u ħaffirt fil-font mal-Ispirtu Santu biex jgħidlek ibqa' hemm ibni. Ibqa' hemm binti għati ċans. Jien għadni fil-kontroll jista' jkun qed ikellem lill-amministrazzjoni ta' din il-Knisja l-mulej. Ittallawx il-dak mhux inbilli jġib 100% fil-courses. Għadu mhux iż-żmien tiegħu għadu żgħir jista' jaqa' jekk ittallaw qabel. Hemm ieħor mimli bl-Ispirtu Santu u mhux qed tarah. Jista' jkun qed ikellmek f'kull sitwazzjoni, jista' jkun qed ikellmek lil min għandek tażel, jista' jkun l-Ispirtu Santu qed ikellmek biex tmur tevanġelizza post u ma tmurx post ieħor xi jkun qed jipproteġik. L-Ispirtu Santu huwa l-gwida spiritwali, huwa l-Ispirtu tal-verità, huwa l-kunsillier tal-aġeb. Mingħajr l-Ispirtu Santu ħatfalli, mingħajr l-Ispirtu Santu ħatitlef il-mira. Mingħajr l-Ispirtu Santu ħatgħix niexef. Min għandu widna jisma' x'inhu jgħid l-Ispirtu Santu lill-Knejjes. Daniel 12 minn vers 3. Daniel beda jitlob meta Iżrael kienu l-Babilonja refuġjati
U għallu kemm għannaw, u għallu kollox, sa ma jiġi t-tini miġġa Ġesu Kristu, u mbagħad l-anġlu kompla u għallu dwarna, dwar in-nies tar-River of Love 2025 qabel jaħta fil-Knisja. Il-poplu tal-aħħar żmien, vers 3, ismagħha. Il-bnedmin bil-għaqal, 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 bil-għaqal ikollhom dak iż-żmien fuqhom dija bħal dik tas-sema u dawk li jkunu waslu il-ħafna fis-sewwa jkunu jiddu bħal kwiekeb għal dejjem ta' dejjem. Imma inti Daniel, profeta, għalaq dan id-diskors għax ma tifhem xejn għalissa, għadek bla Spiritu Santu fik. U s-siġilla il-ktieb sa' żmien tal-aħħar. Il-ktieb Mohammed li kellu jġib revelazzjoni u ma ġib revelazzjoni xejn, tkellem dwar in-nies tal-ktieb għax għandhom il-verità sħiħa. Mohammed, profeta fals, ispirat mix-xitan, tkellem fuq in-nies tal-ktieb. Qed ninżlu fil-ktieb. Ħanimxu bil-għaqal. Le, mhux kulħadd, imma llum jista' jibda jimxi kulħadd millum. We will change the trajectory from where we are heading. For the gates of hell cannot prevail against my church, says the living God. Sal-żmien tal-aħħar għal l-ktieb, issa ftaħnieh il-ktieb, rajtek kif ftaħnieh il-ktieb? Jattar kif qed ngħixu fi żmien tal-aħħar, aħna n-nies tal-ktieb. Ħafna bnedmin għad jifluħ sewa intimità mal-mulej, ħajsiru jafu l-mulej u jikbru fl-għaqal. X'inhu jgħid l-Ispiritu Santu? Infakkarkom għaqal. Kien hemm 10 verġni li kellhom jiżżewġu l-mulej. 5 kienu waqlin u 5 kienu boloħ, 5 kienu waqlin u 5 kienu boloħ, 5 kienu waqlin, 5 kienu boloħ. X'irrid jien, kif irrid jien, x'naħseb jien, meta rrid jien. U mhux meta jrid l-Ispiritu Santu, għax l-Ispiritu Santu mhuwiex il-kurjos fil-qalb tagħhom. Mhuwiex il-kurjos. L-Ispiritu Santu jrid ikun il-mulej tal-qalb. Fl-amministrazzjoni, fid-djakni, fil-lajnuniet, fid-disċipli, f'dawk li għadhom jibdew. Ġagbu 4 minn vers 1 sa 5. Grazzi mulej. Hallelujah. We praise you, Almighty God. For you deliver your people from bondage again. You will deliver from Egypt your people, so that they will live and shine the glorious gospel for you, my Lord and Savior. We fear you only, Father, because you have loved us so much. Kapitlu 4, vers 1. Imnejnu ġej il-ġlied u t-tilwim bejnietkom. Jaqgħu mhux minn dan, mill-passjonijiet li hemm jitqabdu f'ġisimkom. Mela mhux imsalla b'ġisimkom? Tixtiequ u ma ssibu xejn, imbagħad toqtlu, toqtlu fil-qalb u tgħiru bla ma tistgħu tieħdu xejn, imbagħad tiġġieldu u titqabdu. M'għandkom xejn għax ma titolbux, għax m'hemmx milja tal-Ispiritu Santu kif għandkom titolbu. Għalhekk mhux qed tieħdu. Titolbu u ma tiksbux għax titolbu ħażin, titolbu ħajkolkom xi tberbqu fix-xalar. Jien tajjeb li s-sifer darba, imma mhux is-sifer 7 darbi bla kontroll. Għandek karozza taħdem, għalfejn għandek tixtri oħra tqum il-flus. Għaw id-dinja taqa' qed titkisser nies imutu bil-ġuħ ġa Bormla, ġa l-Isla.
Jekk għandek bżonn tixtri karozza x'telqet tixtriha, imma tkunx ħali. Tlifna x'inhi veru l-Vanġelu tal-Alla. Nies adulteri ma tafux li ħbiberija mad-dinja hija l-għadu ta' Alla. Min mela jsir ħabib tad-dinja huwa għadu ta' Alla. Taħsbu li għal xejn l-Iskrittura tajt li l-Ispirtu li jammar fina jħobb bimħabba ajura. L-Ispirtu Santu qed jixxenna, qed jokrob għalina biex narfu kemm iħobbna, irrid il-ħin magħna. Iħobbna bla kundizzjoni anke meta żvijajna, anke meta tlaqnieh, anke meta morna 11 sena l-bogħod. ħafna nies qed infittxuha r-riżultat, qed infittxuha l-fejqan, qed infittxuha l-ħelsien, qed infittxuha l-kuntentezza u nħalluh mal-ġenb, qed nużawh bħala riżultat biex niksbu xi ħaġa. U l-mulej irid jgħix magħna kuljum. Ħadd ma ħaqgħu din l-imħabba. Iżda huwa jtienna bla kundizzjoni. Ejja niżviluppaw relazzjoni intima mal-Ispirtu Santu u żgur nimmanifestaw lil Ġesu fil-ħajja tagħna. Ħin mal-Ispirtu Santu. Taħseb li l-Ispirtu Santu ma jitnikkietx meta jarana suppost aħna tiegħu immorru nxandru l-Vanġelu u mbagħad nagħmlu ġimgħa sħiħa laqas inkellmuh. Naraw affarijiet tad-dinja, affarijiet li ħbieb mad-dinja miktub. Naraw affarijiet ta' mewt, ta' niket, kliem ħażin. U mbagħad jiġi xi ħadd jgħidlek, ejja ħanitolbu brother, ejja ħanitolbu sister. M'għandix aptit! Għax jien qed mimli bl-affarijiet tad-dinja. Mur inti bro għax inti mimli bl-Ispirtu Santu. Anke inti iridek tintelab bl-Ispirtu Santu l-mulej. Ejja inti mexxi inti t-talb għax inti taf titlob. Qegħdin mimlijin bl-affarijiet tad-dinja l-aħwa. Suppost qed nixallu l-istilla tal-mulej. Ejja nagħmilkom affarijiet iktar prattiċi. Ġewx miż-żewġin raġel u mara. Il-mara sajallu l-ifjen ikelli r-raġel jiġi jiekol jgħidilha grazzi u ma japprezza xejn. Jisifer imur itella jieħu ritratti u s-selfies man nies oħrajn u l-mara jħalliha hemm qed jużagħha għal affarijiet tagħha. Hekk qalli l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu hekk qed nagħmlulu. Qed nużaw għall-fejqan, nużaw għall-affarijiet għall-ħelsien kemm naf inxandar il-Vanġelu. Mbagħad inħallu hemm immorru niklu l-ikla tiegħu u nagħmlu l-affarijiet l-oħra u ma ngħixux miegħu konstanti. Miskina dik il-mara jista' jkun bil-kontra ma napprezzawx għandna relazzjoni, komunikazzjoni, noħorġu flimkien nibnuha. Insiru nafu iktar xulxin għalhekk long distance relationship isalvaw iktar. Għax qabel intaqgħu kellhom bżonn jitkellmu u aħna tnejxu long distance relationship qabel immorru għal żwieġ. Suppost insiru nafuhom xenqina li għax ħammorru għat-tiċ tal-ħaruf. Ħajjifdina minn din id-dinja mudlama li qed taqgħu tinkiser biċċa biċċa. X'ħanagħmlu ħanibqgħu l-istess. Ħajjaqbadna ġuħu għax. Il-messaġġ jismu l-Ispirtu Santu jimpurtak kif jarak Alla l-Missier. Alla l-Missier irid jarak bil-ġuħa l-Alla. Inti ħad tibbenefika aktar ma jkollok l-Ispirtu Santu. Iktar ma tintilab l-Ispirtu, inti ħad tgħix infejjaq, ħieles, sħiħ, fil-paċi, fil-ferħ, fil-qawwa, fis-saħħa, fil-glorja. Grazie mulej. Affarijiet prattiċi, passi prattiċi. Ħanxebbaħ il-natural mal-ġisem, mal-spiritual, ħalli nkunu minn għadu żgħar fil-mixja ikun jista' jidentifika u jassorbi x'għandu jassorbi biex jikber fil-mixja mal-mulej. Il-ġisem jekk ma tikolx bħal meta tkun qed issum jibda jokrob u jgħajjat. Il-ġisem jgħajjat meta ma tikolx. Tini niekol!
L-ispirtu bil-kontra meta ma tikolx l-affarijiet talla jintefa' u jmut. Natural u spiritwal. Int se jaqbdek ġuħ fuq dak li ħint inħin kollu titma. X'qed titma llum? Eżempju, tibda tiekol bla rażan, ħellu donut sokkor, il-ġisem se jibqa' jitkarrab u jitkarrab għalihom, jibqa' mxewqan. U ftakkar, vera m'hemmx kundanna fi Kristu Ġesu, imma l-ġisem huwa t-tempju tal-Ispirtu Santu u rridu nieħdu ħsiebu l-aħwa. Għax Alla ma toġbux il-mewt tal-midneb aħseb ara l-mewt tal-ġust qabel iż-żmien. Taħseb li karozza jekk titfala id-dranaċ jew il-petrolju li suppost tieħu petrol se taħdem? Le, mhux ħataħdem. Kif tiddeċiedi u tibda tikol it-tajjeb fin-natural, xi ħadd 100% ħajjiġi joffrilek xi ħaġa ħażina mal-ewwel. U mbagħad inti tibda taħsibha. Imma peress li bdejt u warsaqt li tajjeb, issa diġà għandek is-saħħa tiġġielidha u għandek l-aptit tal-għażla qed jinbidillek. Aħjar ma neħux it-zokkor, ħa neħu l-affarijiet tajba. U ma tibqax naqa, ma tibqax tixxennaq għall-ikel ħażin. B'hekk b'dak li tmajt tkun qed biddel l-aptit kollu. L-aptit jinbidel fuq dak li titma. L-ispiritwal, jekk inkollu social media, aħbarijiet, mewt, mainstream media, tfesfis tal-ġurnata, jiġi xi ħadd, jitfalek il-Bibja quddiemek. Għajjien, bro. Għajjien tallum, m'għandix aptit. Ta' x'ħan nagħmel, ħan naqra l-Bible verse għal YouVersion, biżżejjed għallum. Mhix aktar jien li ngħix, imma sa ngħix il-ħajja ġismi msallab u ngħixha bil-fidi tal-iben Alla. Persuna normali, illum normali, ta' mhux l-ekstrem, normali tagħmel 36 siegħa fuq il-medja soċjali. Jekk nagħmlu dak in-nofsi li ħin fl-Iskrittura, tara l-ġenerazzjoni ġdida bil-ġuħ u bil-għaġġ. Naraw ġenerazzjoni ġdida bil-ġuħ u l-għaġġ bħal David jixxenna bless the Lord ikellem il-qalbu minn hemm u faħħar ruħi l-mulej tiegħi. Faħru! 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 Mhux qed ngħid estremiżmu, mhux qed ngħid estremiżmu ħin kollu, għax l-Ispirtu Santu jtik il-kontroll u jridek tgħix biex tmur ġirja, biex tmur mixja, biex tagħmel hobby, imma waqqaf jekk il-hobby qed jikkontrolla lilek, hemm xi ħaġa ħażina ħabib. Meta tmur u tagħmel eżerċizzju fiżiku huwa xjentifikament u anke fl-Iskrittura li tmur lura, tmur taqra l-kelma tal-Alla, tmur tagħmel il-ħin mal-mulej u tassorbi iktar. Koħelet 12 jgħidlek li l-moħħ li huwa karnali, li huwa muskolu, jekk tipprova titgħallem ħafna, ħajjajja u ma tassorbi xejn, ma jiswa xejn. Jgħidlek. Ġesu lill-Apostli f'Mark 6:31 ejja ħad istrieħu mill-qadi għallhom, ejja ħad istrieħu għax ittaqdu ħafna. Istrieħ! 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 Jiena l-kaptan! Jiena l-kaptan! Jiena l-kurjos! Ħin ta' rekreazzjoni ifisser recreation. Għalhekk tgħallem il-bilanċ tajjeb. Itma il-kelma tal-Alla. Il-ġuħ tiegħek li jaqbdek huwa t-termometru spiritwali tiegħek. Jekk m'għandekx ġuħ, hemm problema ħabib. Il-ġisem meta jkollok id-deni ikun tilef l-aptit u tkun bla saħħa. Biex jiġi l-aptit fl-ispiritwal, irid ikun hemm il-konsistenza, il-persistenza. Xirka mal-Ispirtu Santu. Għalhekk
proteġi l-abtit tiegħek għax jiddetermina jekk jaqbdikx ġuħ għal mulej. Jekk tibqa' miexi f'din il-ħajja mhux sodisfatt b'dak li qed titma' ġo-ruħ tiegħek. Smajta? Proteġih l-abtit tiegħek. Hemmhekk jiddetermina jekk jaqbdek ġuħ għal mulej. So far lil Ġob f'Ġob 11 vers 7 qallu min jista' jifhem l-aktar affarijiet fondi ta' Alla? Min jista' jifhimhom l-aktar affarijiet fondi ta' Alla? Iżda lilna li nxandru l-Vanġelu li l-kelma ġiet irrevelata hemm miktub aħna nħabbru l-ebda għajn qatt ma rat, l-ebda widna qatt ma semat. Dak li Alla wera lil dawk li jħobbuh imma lilna irrevelulna permezz tal-Ispirtu Santu li jgħix fina. Aħna nafu l-iktar affarijiet fondi. Nafu l-iktar affarijiet fondi. Għandi ħafna aktar xi ngħid imma ħanalaq b'daw. L-intimità twettaq u tiżdied u tissaħħaħ bil-komunikazzjoni. L-istess fi żwieġ. Tkellem mal-mulej. L-Ispirtu jista' jkellmek ħafna bil-kelma ta' Alla. Lejli l-Ispirtu Santu ikellimni ħafna bil-kelma ta' Alla. Nies li jaraw l-Ispirtu biss bħala qawwa u saħħa u rieħ jgħidu irrid aktar minnu. Dawk li jarawh bħala persuna, bħala Alla l-ħaj, jgħidulu kif nista' nneħħi l-jien. U inti għalilu ħatkun dik il-persuna inti li tneħħi l-jien minn nofs u tija l-Ispirtu Santu. Dik il-kelma tal-mulej illum. L-imħabba tal-Alla, il-grazzja ta' Sayyidina Ġesu Kristu u x-xirka tal-Ispirtu Santu tkun magħkom. Pawlu qal li l-Kristu ma narfuħx aktar fil-ġisem imma se narfuħ fl-Ispirtu. 2 Korintin 5:16. Pietru baqa jara fil-Kristu fil-ġisem dawk l-affarijiet li jagħmlu fuq l-art. U għalhekk peress li ma rafx fl-Ispirtu ma baqa jħares lura x'għamel Ġesu meta qallu Alla il-Missier dan huwa ibni l-Aziz u affarijiet hekk. Pietru ma setax jikber iktar fl-Ispirtu u qal l-affarijiet li ħabbar Pawlu huma wisq tqal biex tifhimhom. Pawlu niżel fil-font ma' Alla. Illum l-istess li qed jagħmel Pawlu ġie żvelat lilna permezz tal-Ispirtu Santu. Kemm sa nħaffru? It depends on you. I can only walk my walk. Jien nista' nimxi biss il-mixja tiegħi. Intom tistgħu timxu il-mixja tagħkom u l-Ispirtu Santu jimpurtak kif jarak Alla l-Missier. Alla l-Missier irid jarak Ġesu fuq l-art. Alla l-Missier irid jarak Ġesu Kristu fuq l-art. Irid jara il-mirakli minn ġa fik. Imma l-ewwel li jrid jara huwa l-frott. L-imħabba kemm ħanħobbu, id-dixxiplina, l-għaqal, ir-rażan, il-kontroll. U mbagħad l-affarijiet l-oħra isegwu l-dawk li jemnu. U fismi keċċu xjaten. Fismi fejqu l-morda jitkellmu b'lingwi oħra. Halleluja. Dawk li qed isegwu dan il-messaġġ. Alla l-Missier iħobbkom. Alla sar bniedem biex isalvakom. Alla mar fuq is-salib biex iħallas il-kontijiet ta' dnub min jemmen f'Ġesu Kristu u jitolbu maħfra jindem. Alla jaħfir l-dnubiet kollha u jikteb ismu fil-ktib tal-ħajja. Meta inti tagħmel il-mulej, is-Sejt u s-Salvatur tiegħek tarfu li b'waħdek ma tistax is-salva. Is-salva meta taraf x'għamel għalik fuq is-salib. U l-Ispirtu Santu immedjatament jiġi f'qalbek. Minnaw aħna nsellmulkom, aħna nistidnukom biex tkunu magħna fil-ġemgħa ta' Alla l-ħaj fejn hawnhekk Sidna Ġesu Kristu biss jiġi molli, ħajjiet jiġu edifikati, nies jiġu mibnija u l-qawwa t'Alla tfejjaq tedifika u tagħti ħajjiet ġodda.